Meta mhix qed taqra jew tgħallem dwar il-filosofija, il-feminiżmu jew l-etika fl-edukazzjoni, Simone Gallia tkun qed tħażżes xi versi għal kbar jew tikteb xi ktieb għat-tfal. Tkellimna ma' Simone dwar is-sena tal-kitba u l-proċess kreattiv li segwi. Il-kodba tiegħi huma, jekk tista' tiddeskrivihom, jinvolvu dejjem jitrattaw il-kodba li pubblikajt relazzjoni ma' dik fil-filosofija li nsejħula l-relazzjoni mal-ieħor jew mal-oħra. Iż-żewġ kodba tiegħi qed nirreferi għal ktieb tal-poeżija Xi drabi imqar persuna u l-ktieb ieħor ta' tfal Metamorfosi tal-mama, it-tnejn li trattaw kif aħna relazzjonijiet li għandna mal-oħrajn. It-tnejn huma ispirati minn hekk. U allura iwaħdu l-estetiku mal-etiku. Li tispirani l-letteratura jispirawni ħafna affarijiet, imma li tispirani hija biex nikteb hija li dak li nkun esperjenzajt jien insarfu f'lingwa, imma lingwa li mhix diretta, imma lingwa li hija metaforika fejn ħadd ieħor jista' isarraf fit-tifsir tiegħu hu stess minn dak li jkun qed jinkiteb. Il-proċess tal-kitba hu wieħed diffiċli tiddiskrivih. Meta naħseb dwar il-kitba, naħseb dwar f'mumenti partikolari fejn inti tħoss ix-xewqa li dak li qed taħseb jew dak li qed tħoss inti ssarfu f'lingwa partikolari biex tgħaddi għal ħaddieħor. Imma meta qed tagħmel hekk ma jfissirx li inti dik il-lingwa tkun qed tikkostrinġiha, imma qed tuża b'mod miftuħ ħafna biex dak li min qed jaqra u dak li qed jaqra ikun jista' joħroġ bl-idea tiegħu, bl-interpretazzjonijiet tiegħu, eċetera. Ma nistax ma nammettix li fil-kitba ta' tfal kelli skop li nagħllem iva. Għaliex fil-ktieb Il-Metamorfosi tal-mama l-idea kienet li inġel li tfal jimmaġinaw lilhom innifisom kieku il-mama tagħhom pereżempju tinbidel f'annimal partikolari. Mhux se ngħid x'inhu ħalli dak li jkun jaqra l-ktieb, imma l-iskop huwa li anqal l-immaġinazzjoni ta' tfal biex jaħsbu kif jitrattaw lil dak l-annimal kieku kienet il-mama tagħhom. Il-kitba toffri ħafna sfidi, toffri ħafna sodisfazzjonijiet. L-isfidi għalija partikolari hija l-ħin. F'pajjiżna rari jew m'hawnx ħafna nies li x-xogħol tagħhom huwa strettament il-kitba, naħseb ma' ħadd li ġifieri x-xogħol tiegħu ewlieni hija l-kitba letterarja minħabba diversi raġunijiet. Is-sodisfazzjonijiet huma ħafna għax inti meta inti qed tikteb l-ispirazzjoni għall-inqas fil-każ tiegħi hija r-relazzjoni għandek ma' nies oħrajn. Imma l-kitba iġġedded dawk ir-relazzjonijiet b'tali mod li inti tibda tiltaqa' ma' nies li jgħidulek x'ħassew jew x'ħasbu meta qraw l-affarijiet tiegħek. Mhux ħasbu dwar il-kitba tiegħek, imma x'ħasbu meta huma qegħdin jaqraw ċerti affarijiet u x'ħasbu dwar dak li nkun qed jinkiteb. Ġurnata l-baħar titratta dwar laqgħa li jiena kelli ma' nisa partikolari. L-aħħar darba li mort nawm, il-mewġ laqani bil-ħlewwa. Tajt laqgħahom hekk lin-nisa li qrajt li marru jgħumu għall-aħħar darba. Komplejt nistinka l-barra, komplejt nimbotta. Jekk ngħejja, hemm dgħajsa toħodni. Lura fix-xatt rajt l-umbrella li kennewni. Is-siġġijiet komdi li striħajt fuqhom f'waqtiet imwera. Komplejt, iċ-ċafċifa, ix-xemx, iż-żiffa. Riflessi ta' kuluri jgħajtu, il-biss ta' nisa Afrikani, id-dajjes tagħhom marqin fil-font. Ftit l-uċuħ tagħhom telgħu jixirfuli u qdift malajr bit-tama li naħrabhom. U aktar bdew jixirfu ċari li jien kont nafhom u huma jgħiduli mur lura.
Kemm ilu jeżisti l-bniedem, dejjem fittex xi duwa għal mart li kien jaqbdu. It-tim tagħna tkellem ma' Darryl Patch, għallim li r-riċerka termini mediċi popolari u għadhom fi glossarju. Meta nitkellmu dwar termini mediċi popolari, ikunu dawk it-termini li jintużaw minn diversi nies. Għandna nies ta' ġenerazzjoni differenti, ta' ġens differenti u anke ta' lokalitajiet differenti li joqogħdu f'postijiet differenti madwar Malta u Għawdex. U barra minn hekk huma dawk il-termini li huma mifruxin fost dawn in-nies u allura li jintużaw minn dawn in-nies. Ir-riċerka tiegħi kien studju soċjolingwistiku, jiġifieri dar ħafna lil ħafna nies fost ġenerazzjonijiet, għandek l-età tan-nies, għandek il-ġens tan-nies u anke l-lokalitajiet minn fejn huma. U barra minn hekk huwa wkoll studju lessikali. Provajt kemm jista' jkun niġbor diversi kliem li jkollna firxa wiesa ta' kliem differenti li jkun jista' jiġi użat minn diversi nies. Iltqajt ma' nies mill-Kottonera, iltqajt ma' nies mill-Mellieħ u iltqajt ma' nies ukoll minn Għawdex. Dawk kienu 3 sorsi li jiena mort u ġbart l-informazzjoni minn għandhom. It-tieni mbagħad bdejt ukoll mill-kotba stess, il-kotba li jmorru lura s-seklu 18. U mbagħad iktar il-qudiem bqajt sejjer, bdejt nara wkoll ċertu kotba li għandhom x'jaqsmu iktar mal-mediċina, kotba li tista' ssibhom biss illum il-ġurnata jew mill-biblioteka jew anke mill-librerija li nsibu fl-Università ta' Malta, u li dawn il-kotba setgħu jgħinuni iktar nara f'ċertu kliem li llum il-ġurnata jew għadu jintuża u li m'għadux jintuża. Mir-riżultati li ħarġu kienu li ħafna miż-żgħażagħ llum il-ġurnata ma jafux eżattament kull terminu li jingħattilhom. Jirriżulta li dawk in-nies ta' etajiet ikbar aktarx li jafu ħafna iktar milli dawk in-nies li parteċipanti li pparteċipaw li kienu ta' etajiet iżgħar. Barra minn hekk ħassejt li kien hemm ukoll qbil bejn il-persuna ta' età kbira u dawk li jgħixu kemm f'Għawdex kif ukoll fil-Kottonera, dawk iż-żewġ naħat ta' Malta u anke ta' Għawdex. Kienu jafu ħafna aktar minn dawn it-termini mediċi popolari, iktar milli dawk li huma ta' etajiet iżgħar u dawk li forsi kienu jgħixu jew fiċ-ċentru ta' Malta jew inkella mill-Mellieħa. Uħud mit-termini popolari li nsibu llum il-ġurnata huma pereżempju seqi, pereżempju suffejra, nsibu pereżempju l-qarnita tal-għajn, nsibu ġieħ fid-dar, id-deni, nsibu wkoll mix-xedda għandek il-katarretti li dawn il-termini popolari differenti jagħmlu tista' tgħid din il-lingwa rikka fil-mod ta' kif aħna nużawha. Forsi xi termini antiki li jista' jkun li jintilfu nsibu pereżempju xaq is-safra jew nkella xquq ix-xafra li jkun dak l-għamla ta' seqi li jkollna f'saqajna, is-seqi li jkollna f'saqajna minħabba hemm il-ksieħ li anke jaħkem il-pajjiżna. Pereżempju xi termini oħrajn li jinbidlu maż-żmien, semmejt pereżempju seq li jaħkem li xuftejna, pereżempju aħ triq jew riħ triq. Hemm lokalitajiet u anke ċertu nies li jgħiduhom imma hemm nies oħrajn minn lokalitajiet differenti li assolutament qatt ma jkunu msemgħu bihom. Nsibu pereżempju fis-swet il-kelb li hija għamla ta' glandola li tkun taħt il-ġilda fil-ġisem u barra minn hekk għandna wkoll pereżempju fossa. Fossa hija ponta żgħira però ħafna drabi iż-żgħażagħ jużaw mal-ewwel ponta aktar milli jużaw termini differenti għall-istess ħaġa li jkollhom. Hemm pereżempju termini bħal ballu San Vitu li dawn il-kliem intużaw fost kotba li huma ħafna iktar antiki. Ballu San Vitu pereżempju hija marda li hija marda fid-demm li tikkaġuna allura l-persuna li jiċċaqlaq b'mod li huwa involontarju ma jkunx jista' jikkontrolla dak iċ-ċaqliq li jkun qiegħed jagħmel. U b'dan il-mod forsi jkun hemm ċertu termini li maż-żmien qegħdin bil-mod il-mod jintilfu. Hemm diversi eufemiżmi differenti li nsibu fil-mediċina, partikolarment meta jitlu ċertu mart, pereżempju l-kanser ngħidu għandu dak jew inkella għandu tal-moda. Xi ħaġa li qed tiżviluppa maż-żmien dawn l-eufemiżmi differenti fil-lingwa qegħdin jiżviluppaw maż-żmien. U huwa fatt interessanti kif il-bniedem jipprova juża
dawn it-termini popolari sabiex ikun jista' jirreferi għall-istess ħaġa però minn angoli differenti, b'eufemizmi differenti. Nibqgħu fuq it-tema tal-mediċina popolari, imma din id-darba blaqta superstizzjuża. Fix-xari u f'abitati oħra Maltin insibu bosta ħxejjex u siġar li għandhom użu mediċinali. Ma dawn imbagħad hemm ukoll ħxejjex u siġar li jintrabtu ma' superstizzjoni. Dawk il-ħxejjex l-iktar li jissemmu fit-tradizzjoni orali huma dawk mediċinali. Kien hemm dawk il-ħxejjex li jaħdmu verament, ġifieri għandhom xi ingredient fihom li fil-fatt jaħdem, pereżempju il-ħarrub nagħmlu ġuleb u kienu jagħmlu ġuleb minnu. Huwa tajjeb ħafna għas-sola, l-istess ħaġa l-ħaxixa tal-fidloqhom hija tajba lis-sola. Iżda l-iktar li interessaw lili kienu dawk il-ħxejjex li jaħdmu suppost mod ta' maġija. Pereżempju, pjanta partikolari li tintuża minn min għandu problema bil-kliwi. Fil-ġebla fil-kliwi hija xpakka pietra jew xkatta pietra. Din hija pjanta li tikber fis-salvaġġ Malta u tgħix fil-xari u tkisser il-ġebla. Allura jgħidu għax kisser il-ġebla fix-xari itkisser ukoll il-ġebla fil-kliwi. Pjanta oħra li kulħadd jaf fl-antik kienet tiswa ħafna flus u tgħix fuq il-ġebla tal-ġeneral kienet l-erq is-senjur jew bil-Ingliż Malta fungus. Di kienet skont il-forma tagħha u l-kulur tagħha kienet tintuża għal problemi tad-demm u wkoll bħala afrodisiak. Kien hemm xi pjanta suppost maġika li kienet tintuża biex ittawwal iż-żmien tal-ħajja kienu jisemmuha widnet il-omor. Imbagħad hemm is-siġar Maltin. Fost is-siġar Maltin li jsemmew fit-tradizzjoni orali hemm is-siġra taż-żabbuġ. Is-siġra taż-żabbuġ għandha l-weraq tagħha li jitbierek fi żmien il-ħajt u da il-weraq kienu jużawh u għad naħseb hawn min jużah biex jibaħħar id-dar. Id-duħan li joħroġ minn dal-weraq jinħaraq suppost ibiet il-lajn ħażina u xi spiriti oħra ħażina. Kien hemm ukoll il-ħarruba. Ġiġa semmejt il-ġuleb li kien jintuża minnha, iżda kienu jgħidu wkoll li l-ħarruba fiha l-barka. Allura x-xitan ma jistax ipoġġi fuqha. Għajdu tħelu li tissiba f'ċertu postijiet. Ir-rummiena, siġra tar-rummiena, waħda mill-għajdut li jisemmu li ir-rummiena, siġra tar-rummiena l-frotta tagħha issir ħamra u ssir tajba bil-beraq ta' sajjetti, speċjalment fil-festa ta' San Mikil. U siġra oħra li jisemmu hija id-dilja. Id-dilja kienu jgħidu li dragut li darba minnhom meta ġi u attakka l-Għawdex kien hemm xi baħri minn tiegħu stess li da kisser xi dilja u tant kienet xi ħaġa importanti għal dragut d-dilja li dal-baħri tiegħu stess qatlu fil-post. Illum il-ħxejjex mediċinali għadhom jintużaw xi ftit. Pereżempju l-ġuleb għadek issib min jagħmlu u fil-fatt anke se jagħmluh ġo vażetti u jbigħuh bħala mediċina. Il-fidloqhom smajt li hawn min jużah imma mhux xi ħaġa komuni. Iktar għas-sola aktar in-nies qed jużaw affarijiet bħal ġinġer li fil-fatt vera jaħdem. U naf min kien talab raħli li għandu id-naċ u l-mos biex jiġborlu x'pakka pietra, jew x'katta pietra insomma. Għax kellu l-mara tiegħu bil-problemi tal-ġebla fil-kliewi. Ġifieri xi ftit jew wisq
hemm min għadu jużhom imma bil-mod il-mod anke dawk qed jinqatgħu. It-tagħlim ta' kull suġġett isir permezz ta' sillabi, jiġifieri programmi mfassla apposta li juru x'għandu jiġi mgħallem pass pass u li permezz tagħhom l-għalliema jkunu jistgħu jippjanaw il-lezzjonijiet tagħhom. It-tim tal-Sinna tkellem ma' George Mifsud, wieħed mill-uffiċjali edukattivi tal-Malti, dwar is-sillabu tal-lingwa nazzjonali tagħna. Meta ngħidlu sillabi qed nitkellmu il-programmi ta' tagħlim li joħorġu minn żmien għal żmien għall-iskejjel biex l-għalliema jippjanaw it-tagħlim tagħhom. Qed minn żmien għal żmien għaliex sillabu mhuwiex eternu, mhux xi ħaġa tibqa' dejjem, is-soċjetà jkun jeħtieġ li tiġi aġġornata u s-sillabi jridu jimxu mal-ħtiġijiet tas-soċjetà. Qed is-sillabi huma il-programmi li jridu jsiru għal kull sena, għaliex kull sena ibda mill-primarja sas-sekondarja hemm programm speċjali għal kull sena. Ġieli anki f'kull sena ikun hemm programmi differenti dejjem biex jilħqu mal-abiltajiet tal-istudenti. Hekk pereżempju fil-iskejjel medji ġieli jkollok 3 programmi differenti fejn is-sillabi jilħqu il-ħiliet ta' studenti b'abiltajiet differenti. Ovvjament mas-sillabi segwi anki l-assessjar. Dawn jibqgħu tilajn sal-livell tas-sekk. Meta nitkellmu fuq sillabi, qed nitkellmu wkoll il-ħiliet tal-lingwa. Il-lingwa prinċipalment hija magħmula minn 4 ħiliet ewlenin, is-smigħ, it-taħdid, il-qari u l-kitba, imbagħad ikun hemm ħiliet oħra li jgħinu f'dawn il-ħiliet. Fosthom il-letteratura, fosthom il-metalingwa qed ngħidu ġifieri il-grammatika, dik li qabel kont ngħidu grammatika li tinkludu wkoll il-punteġġatura, l-ortografija. U ħiliet il-kultura, dawn kollha jkunu infilsati taħt l-4 ħiliet. Ta' ngħid infilsati ġifieri inti l-letteratura se tagħmilha kemm bit-taħdid, se titkellem fuq test letterarju, il-letteratura tista' taqra, tista' tikteb fuqha u allura prinċipalment dawn l-4 ħiliet se jmissu ma' kull qasam ieħor tal-lingwa. U għalhekk meta ngħidu l-kisbiet huma marbutin mal-ħiliet tal-lingwa bekk wieħed li titgħallem il-Malti ikun kapaċi jikteb, jaqra, mhux biss għax ġieli tajna importanza l dawn it-tnejn biss, imma hemm ukoll l-aspett tat-taħdid u s-smigħ li huma żewġ ħiliet importantissimi, nistgħu ngħidu żewġ ħiliet nattivi li l-bniedem jitgħallem jitwieled bihom, imma mbagħad il-ħiliet l-oħra tal-qari u l-kitba l-bniedem jitgħallimhom ma' żmien. Fil-klassi kif għedna l-għalliem ikollu s-sillabu li huwa id-dokument uffiċjali li fuqu ħajppjana l-lezzjonijiet matul is-sena. Jaqbad il-kisba u jipprepara attivitajiet, jipprepara riżorsi li jara huma adattati, li jara li huma xierqa għat-tfal. Fit-tmiem tal-proċess l-għalliem se jassessja, se jara x'tgħallmu tfal biex ikun jista' jirrapporta l-progress tagħhom. Ovvjament hemm l-assessjar kontinwu li jsir minn żmien għal żmien li daħal ġie introdott f'dawn l-aħħar snin fl-iskejjel tagħna u mbagħad hemm ukoll l-assessjar summattiv. Kollha jassessjaw biex fl-aħħar tas-sena l-istudent ikun jista' jgħid ikun identifikat liema kisbiet laħaq sena skolastika wara l-oħra. Hemm flessibilità fis-sens illi minkejja li l-għalliem għandu programm, il-flessibilità qiegħda fil-mod kif se joħloq l-attivitajiet. L-għalliem għandu l-ħila l-abilità tal-istudent, skont il-gosti tal-istudent se juża it-testi li għandu qudiemu, se joħloq riżorsi skont l-abilità, skont il-gosti. L-importanti huwa li fl-aħħar tal-lezzjoni l-għalliem l-istudent jista' jgħid jiena lħaqt din il-kisba. Jekk inti ħatalmu jikteb ittra, l-għalliem ħajuża riżorsi, se juża attivitajiet li jritu li jsib bħala riżorsi biex fl-aħħar mill-aħħar iħarreġ l-istudent, jassessja lill-istudent u l-istudent jgħid jiena tallimt jien kapaċi nikteb ittra. Is-sillabi jinbidlu bejn wieħed u ieħor skont qisu kull 10 snin, jiddependi l-ħtiġijiet tas-soċjetà. Nafu li qed ngħixu f'soċjetà Maltija li tinbidel u ma nistgħux nibqgħu nżommu s-sillabi riġidi għal tul ta' żmien. Jekk nagħtu eżempju, sa ftit snin ilu
qed nitkellem 5-6 snin ilu, l-element tat-teknoloġija kien ftit li xejn fis-sillabi tagħna. Illum bis-sillabi l-ġodda li nbidlu l-element li t-tfal jitalmu jħadmu t-teknoloġija fil-lingwa tagħhom bil-Malti jużawha fil-preżentazzjonijiet, illum sar element importantissimu. Daħal fit-tagħlim l-għalli ma jużawha bħala risorsa u allura anki jidħol fis-sillabu. Il-bidliet, il-dimensjoni multikulturali li għandna fis-soċjetà tagħna ma tistax tħalliha barra fis-sillabu. Ir-rispett, il-diversità daw kollu huma prinċipji li forsi fis-sillabi ta' 10-15 sena ilu ma konniex insibuhom, illum qed ngħixuhom fis-soċjetà u jidħlu fis-sillabu x'huma affarijiet li rridu nagħmlu lill-istudenti tagħna fil-klassi. Bħalma nsibu l-music videos, insibu wkoll il-films tal-poeżija li la huma poeżiji sewwa sew u lanqas huma films. F'pajjiżna, il-films tal-poeżija ġew introdotti minn Inizjamed u jidher li dan il-ġeneru qed irabbi l-eruq fost l-udjenzi Maltin. Film tal-poeżija huwa film maħluq, normalment film qasir ħafna ta' inqas minn 5 minuti, maħluq minn poeżija. Il-films tal-poeżija għandhom xejriet differenti, imma kollox ma kollox fil-fema tiegħi film tal-poeżija għandu jagħti prominenza lil poeżija. Imma fl-istess ħin jagħti interpretazzjoni filmika, ċinematografika tal-poeżija, interpretazzjoni viżiva. Għandek films li jimxu letteralment mal-poeżija għax il-poeżija toffri ruħa bħala bażi ħanietek ta' narrazzjoni u kella il-qari tal-poeżija joħloq l-istruttura tal-film. U għandek films li jersqu lejn dik il-poeżija b'mod iktar liberu ma xorta il-focus biex ngħidu hekk l-għan prinċipali tibqa' jew ir-ruħ prinċipali għażejja tibqa' dik il-poeżija. Sa fl-aħħar il-belt strieħet u strieħ il-lejla jien. Jingħati li l-films tal-poeżija bdew fis-snin 20 u kienu l-artisti impressjonisti li ħadmu l-ewwel f'dan il-qasam. U mbagħad fis-snin 60 u f'nofs is-snin 60 u l-bidu tas-snin 70 il-Beat Generation, il-poeti tal-Beat Generation bħal Lawrence Ferlinghetti u Allen Ginsberg ħadmu fuq din it-tradizzjoni tal-films tal-poeżija u ħolqu uħud mill-iktar xogħlijiet interessanti. Pereżempju Lawrence Ferlinghetti kien ħoloq film tal-poeżija illi kien ispirat mill-qtil taż-żewġ aħwa Kennedy. Il-film ta' Farouk Farrokhzad li sar fis-sittinijiet, The House is Black, huwa wieħed biex ngħidu hekk forsi mill-iktar bikrin jekk nużaw il-poeżija bħala test, imma nistgħu mmorru ferm iktar lura anke għat-tletinijiet fejn għandna films li huma magħmulin b'mod mhux biss poetiku, ma l-istruttura tagħhom tixbaħ ħafna lill-poeżija, anki fis-sens ta' rima viżwali, rima rikorrenti dak li qed tara fuq l-iskrin. Il-films tal-poeżija f'Malta naħseb li kisbu ċerta viżibilità primarjament permezz ta' żewġ proġetti. L-ewwel proġett huwa dak tal-istudenti tal-MCAST, tal-istudenti tal-film tal-MCAST, illi ispirati minn poeżija partikolari li jkunu għażlu normalment mis-sillabu tas-sekondarja tal-iskejjel tagħna, joħolqu film illi jippreżenta l-poeżija kollha, però jinterpreta wkoll b'mod viżiv. Dan huwa proġett illi permezz tiegħu saru nistgħu ngħidu għexieren ta' films tal-poeżija. Tlajja nżulu tlajja li tħoss ma taf x'inhu fuq rasna sħab tax-xita. Il-blu għajdu fejnu. Il-viżibilità forsi iktar pubblika fis-sens ta' rappreżentazzjoni fil-pubbliku saret mill-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta organizzat minn Inizjamed illi għal ħafna snin issa ilu jippreżenta films tal-poeżija barranin u Maltin anki bisħab mal-Fondazzjoni Valletta 2018 illi jinterpretaw b'mod viżiv u ħafna drabi b'mod interessanti immens ix-xogħlijiet ta' poeti illi uħud minnhom ħallewna imma l-maġġoranza għadhom magħna u jidhru
fil-poeziji, fil-films ta' poeziji propja, ġveri għandek Akil Lemezzi, Oliver Frigieri, Viktor Fenek, Maria Greganado, li jidru f'dawn il-poeziji, f'dawn il-films li fihom jaqraw jew jinqraw il-poeziji tagħhom. Għall-ewwel kull ma labna onġella. Użu tal-lingwa Maltija fiċ-ċinema diġà naħseb huwa xi ħaġa li għandha sseħħ għal fatt li il-lingwa fiha nifisha toħloqlok ħsejjes, toħloqlok struttura ġdida, toħloqlok mod ta' kif tara u kif tifhem id-dinja. Issa, meta niġu mbagħad għal films tal-poeżija, toħroġ iktar żbuħija tal-lingwa wkoll għax inti qed tismagħha ġeneralment moqrija forsi b'mod aħjar jew biktar reqqa u attenzjoni għax inti qed tagħmel xogħol audiovisiv, ovvjament ħadd persuna li għal diversi raġunijiet għandha kwalitajiet li jrendu dak il-qari tal-poeżija isbaħ, imma mbagħad qed dejjem tiżżewweġ dak il-ħsejjes ukoll ma' ħsejjes oħrajn li forsi b'xi mod jirrimaw mal-ħoss tal-lingwa li jirrimaw ukoll b'mod viżiv mal-ħoss tal-lingwa. Inkella jinterpretaw b'mod ġdid il-ħoss tal-lingwa. Naħseb li l-użu tal-Malti fil-films tal-poeżija joħloq dimensjoni ġdida kemm għall-Malti, kemm għall-films tal-poeżija, kemm ukoll għax-xogħol audiovisiv. Għal-bejħ tal-gazzetti fuq Kastilja min ma jixtrix ma jeżistix. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.